Fl-aħħar 24 siegħa saru 900 swab li minnhom 13 riżultaw fil-pożittiv. B'hekk issa total f'Malta u persuni pożittivi għal COVID-19 jitla għal 350. Fost il-każijiet hemm tifel Sirjan ta' 8 snin li jgħix Malta u nstab pożittiv mill-eżamijiet li qed isiru qabel persuna tidħol l-isptar. F'Għawdex instabu 3 każijiet pożittivi. L-ewwel każ huwa ta' mara anzjana ta' 83 sena li kienet fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Hija għandha kundizzjonijiet mediċi oħra iżda tinsab f'qagħda ta' saħħa tajba. Instabu wkoll żewġ każi pożittivi mill-istaff f'ward ewlenija fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, mara ta' 57 sena u raġel ta' 60 sena. Instabet ukoll pożittiva anzjana ta' 88 sena residenti f'San Vincenz de Paul li għandha diversi problemi mediċi, kif ukoll anzjana oħra tal-istess età li daħlet l-isptar biqtuħ ta' nifs. Każ ieħor kien ta' raġel ta' 26 sena healthcare worker f'Caring Grek li nstab ukoll pożittiv. Fil-waqt mill-isptar Żamit Klepp instabu pożittivi żewġ ħaddiema, raġel ta' 53 sena u mara Maltija ta' 51 sena. Instabet ukoll pożittiva mara ta' 29 sena healthcare worker li kienet fi kwarantina x'kienet f'kuntatt ma' pazjent. L-aħħar 3 każi kienu ta' anzjana ta' 66 sena, mara ta' 34 sena u raġel Malti ta' 39 sena li kien għadu qed imur għax-xogħol meta ħass is-sintomi. Il-professur Charmaine Gawci qalet li t-tarbija ta' xahar li kienet ittestjat pożittiv aktar kmieni din il-ġimgħa tinsab fi stat ta' saħħa tajba. Is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika tenniet l-appell tagħha sabiex il-poplu Malti Għawċi ma joħroġx ħlief għal bżonn. Nixtieq nirringrazzja lill-pubbliku kollu u nixtieq nawgura lill-pubbliku li ejja naħdmu flimkien, ejja nżommu mal-miżuri li aħna qegħdin nagħmlu rakkomandazzjoni tagħna, però huwa importanti ħafna li aħna nkunu noqogħdu ġewwa ħalli aħna nkun nistgħu innaqsu l-kuntatt ma' nies oħrajn li jistgħu jkunu qegħdin iġorru dan il-virus għaliex dan huwa l-aħjar mezz li aħna nistgħu nżommru n-numru ta' każijiet li qed ikollna ta' kuljum u nerġa' nfakkarkom biex nipproteġu l-anzjani tagħna lin-nies li għandhom mart kroniku għaliex dawn huma vulnerabbli. Intant Net News istaqsa lil Prof Gawci dwar meta se jingħata l-ilbiż protettiv lil ħaddiema li jaħdmu fl-Isptar Monte Carmelu Caring Grek u kif ukoll lil qwiebel li jaħdmu fl-Isptar Mater Dei. Importanti li ngħidu li l-personal protective equipment jingħata skont l-assessment li jkun qiegħed isir. Tajjeb fuq il-bżonn li għandu l-persuna. Importanti li aħna naraw x'kuntatt kellhom il-persuni u x'kuntatt ħajkollhom ħalli jekk inti tkun tista' tagħti dak il-personal protective equipment li propju hemm bżonn skont il-kuntatt li ħajkollhom. Sar magħruf ukoll li f'Għawdex diġà nġabbru madwar 36,000 euro għax-xiri ta' ventilator biex dan ikun jista' jintuża fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, inizjattiva sprunata mill-isqof Mario Grek. Fl-aħħar sigħat tkellmet ukoll bint l-anzjana Għawċija li kienet l-ewwel vittma tal-COVID-19. F'messaġġ emozjonali fuq il-midja soċjali mhux biss esprimiet id-dieqa tal-familja f'dan il-mument diffiċli, iżda qalet li l-mewt ta' omma ħalliet vojt kbir li xejn ma jista' jimlih.